Spazju Kreattiv iċċelebra l-25 anniversarju mit-twaqqif tiegħu bit-tnedija ta' programm speċjali għall-istaġun 2025-26. L-ispazju huwa meqjus bħala ċentru nazzjonali għall-kreattività u jospita talent u udjenzi Maltin kif ukoll barranin. Ma' TVM News id-direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv, Daniela Zoppardi, qal li din hija sena rekord minħabba l-varjetà ta' dixxiplini li se jintwerew. Dan huwa l-iktar programm varjat li se nniedu fl-istorja ta' Spazju Kreattiv. 18 il-forma differenti, il-fuq minn 400 artist u 550 avveniment. Ġifieri xi ħaġa għal kulħadd u dak huwa parti minn dak li nagħmlu Spazju Kreattiv. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Ċefaj spjega li wħud mit-temi jittrattaw suġġetti kontroversjali fosthom l-eutanazja, l-abort u delitti kbar li saru fil-pajjiż. Meta nfetaħ dal-ispazju u tul dawn 25 sena jopera, ġab spazji partikolari fih li huma dedikati għal ġeneri partikolari li qabel ma kienx jeżistu. Tipo il-teatru Underground, il-teatru Tont, li huwa l-unika teatru Underground li għandna f'Malta. Il-ċinema li huwa l-unika art house cinema fil-pajjiż. Il-Ministru għall-Kultura, l-Arti u l-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici tenna l-importanza tal-ispazju fl-identità kulturali ta' Malta. Temm jgħid li għalkemm Malta hija bistikka fuq il-mappa tal-Ewropa qed tkompli tkun pjattaforma essenzjali għall-artisti.